Waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio ma' Manuel Mikallef, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li qed idur il-lokalitajiet kollha biex jitkellem man-nies dwar il-kisbiet li jagħmel il-Gvern u l-isfidi ġodda li jridu jiġu indirizzati. In-nies jafu illi hawn problemi ġodda f'dan il-pajjiż li qed jinħolqu sforz il-ġid, sforz il-soċjetà li qed issir aktar affluenti u sforz il-prijoritajiet li qed jinbidlu. Imma tafdalilna li nsolvuhom dawn il-problemi, ma tafdax il-ħadd ieħor. Stqarr li s-soċjetà li jrid jgħix fiha hija waħda li mhux taċċetta l-affarijiet iżda li tisfida l-affarijiet bl-argumenti kif fil-fatt qed isir bl-introduzzjoni tal-Vot 16. Dwar it-traffiku l-Prim Ministru ġab eżempju bi triq taċ-Ċawsli bħala waħda mit-toroq li kellha tinbena mill-ġdid minħabba li hija mibnija fuq il-barrieri u għalhekk kellu jsirilha l-appoġġ kollu minn taħt. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-mibeda u l-firda fil-politika, żewġ elementi negattivi li jistgħu jħallu kisbiet politiċi fil-qasir iżda eventwalment jaf jaħdmu kontrik. Qal li huwa ħażin li wieħed jipprova jdaħħal feles bejn il-poplu anke meta din il-firda tinżera bejn il-Maltin u l-barranin. Aħna bħala pajjiż biex nimxu l-qudiem iridu naħdmu l-kol flimkien, iridu ngħixu l-kol flimkien, kemm bħala Maltin kif ukoll dak li jgħixu f'pajjiżna. Kulħadd jirrispetta r-regoli, kulħadd jirrispetta l-liġi. U aħna għalhekk qegħdin biex naraw li l-affarijiet jiġu rispettati, li l-Maltin jiġu rispettati, li l-barranin jiġu rispettati, illi l-liġi tkun l-istess għal kulħadd. Meta mistoqsi dwar il-gidba politika egrant, il-Prim Ministru stqarr li n-nies għandha toħroġ ir-rabja tagħha għal din il-kalunja b'vot nhar is-Sibt li ġej. Stqarr li biex il-Partit Laburista jikseb siġġu ieħor fil-Parlament Ewropew, wieħed irid jivvota lil-14 il-kandidat hekk kif is-siġġijiet jiġu deċiżi bl-aħħar count. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.